Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ħanna rata fuq din. Liema huma iż-żewġ kuluri li naraw madwarna fil-Milied. Dawn iż-żewġ kuluri donhom assoċjati wisq ma' din il-festa. Għandna l-aħmar u l-aħdar. Kull fejn inħarsu bħalissa żgur li nilmħu xi ħaġa b'dawn iż-żewġ kuluri. Xi ġmiel! Żiżi u sħabha ġmielhom għaddejjin iżejnu għall-Milied. In-Nannu Mario niżlilhom xi kaxxi minn fuq ir-raf tal-garaxx. Il-kaxxi kollha mimlijin bit-tiżjin tal-Milied. Żiżi qed tneħħi l-lampa li għandhom fis-salott u Nunu u Tetu ikunu pronti jibdew iwaqfu s-siġra tal-Milied. Kemm kbira din is-siġra? Sadattant, Kika telet fuq banketta u qed waħħal dil-girlanda sabiħa mal-bieb. In-Nannu Mario qed itihom daqqatit ukoll. Qed idendlilhom dal-karti koloriti minn mas-saqaf. Kemm se jkun hawn sabiħ fis-salott ta' Żiżi? Baba qed tkompli toħroġ aktar tiżjin minn ġol-kaxxi u ssib dal-borrinu gustus. Tgħid fejn se jqeduh. Żiżi qed tissuġġerixxi li l-borrinu jqeduh fuq waħda mill-ixkaffi ta' biswiet it-tieqa. Ara s-siġra tal-Milied kemm ġejja sabiħa, mimlija boċċi koloriti. Però se Tetu u Nunu x'biċċa xogħol qed tagħmlu? Ara x'għandha f'idejha Kika, qed iġġorri l-kalzetti ħomor tal-Milied. Żiżi u sħabha għandhom kalzetta kull wieħed u qed idennluhom mal-mejda ta' taħt it-television. Żiżi qed tgħidilhom li f'lejlet il-Milied wara li jorqdu jiġi Santa Claus u jħallilhom ir-rigali sbieħ fil-kalzetta. Imbagħad x'inhu qumu jiftħuhom il-koll flimkien. Kemm nieħu gost inżejjen tal-Milied. Għandi siġra kbira imżejna kollha, presepju, dwal jixelu u jitfu, ukoll dendilt girlanda mal-bib ta' barra. Hekk kulħadd ikun jaf li d-dar imżejna u l-familja kollha ħerqana biex jasal il-jum tal-Milied. It-triq tagħna wkoll imżejna bidwal jixelu u jibdlu l-kuluri. U taf min jonqos? Jilbes l-aħmar, għandu daqna bajda, isa fuq min qed nitkellem. Fuq Santa Claus! Ho, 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 ho. Dan jiġi biss matul il-lejl meta aħna nkunu riqdin. Din is-sena jiena vera qad bil-għaqal. Min jafe? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser